Dakinhar tal-mewt tiegħu, is-soldati daru lil Ġesu u bdew waqgħu ħaċċajtu jgħidu: "Islim għalik ja Sultan tal-Lud." U daħku bih u tawh b'qasba fuq il-kuruna tax-xewk ta' rasu. Imma Ġesu baqa' siket. Ma qal xejn meta huma bdew jikdbu kontrih jew inkella meta ddaħku bih għax kien muġuh. Din kienet ir-raġuni għala ġie fid-dinja. Ġesu kien se jagħti ħajtu biex isalva lid-dinja mid-dnub bħal ħaruf innoċenti u kien tressaq b'mod innoċenti għall-mewt. Imbagħad Ġesu kien imġiel jerfa' s-salib sal-għolja tal-Golgota li tfisser il-qurrija. Kien post ikraħ u hemm Ġesu kien mislub mas-salib bejn żewġ ħallelin. Dawk li kienu għaddejjin minn hemm bdew waqgħu ħaċċajtu jgħidu: "Salvajt lill-oħrajn għax ma ssalvax lilek innifsek. Jekk inti daqshekk b'saħħtek għax ma tinżilx minn fuq is-salib." Imma Ġesu baqa' siket. U kien għażel li b'dan il-mod juri l-imħabba kbira li hu kellu għad-dinja, tant illi tilef ħajtu stess għaliha. Ġesu kien wasal fl-aħħar. Ftit wara, Ġesu għajja tajta kbira u miet. F'dak il-ħin l-art teżżed bil-qawwi. Ġewwa t-tempju, il-purtiera li kienet tifret lill-Alla mill-bniedem iċċardet minn fuq sa isfel. Daw l-affarijiet kexkxu lis-soldati wkoll, tant li wieħed minnhom qal: "Dan tassew kien liben ta' Alla." Wara nofsinhar il-ġisem ta' Ġesu qeduh fil-lożor u poġġewh f'qabar. Il-qabar kien imħaffer fil-ġebel u ġebla kbira kienet tagħlaq il-fetħa tiegħu. Xi mexxejja Lud ftakru li Ġesu darba qal li hu kien se jqum mill-mewt wara 3 ijiem. Għalhekk bdew jibżgħu li l-ħbieb ta' Ġesu jiġu u jisirqu l-ġisem tiegħu. Il-mexxejja Lud iridu li l-qabar ta' Ġesu jkun massess sew. Infatti xi soldati Rumani ġew ordnati li jissiġillaw il-qabar u joqogħdu barra għassa miegħu. Fit-tielet jum kmieni filgħodu, żewġ nisa li kienu dixxipli ta' Ġesu marru saħdejn il-qabar. F'ħin minnhom l-art teżżet u anġlu niżel mis-sema ħdejhom. Gerbeb il-ġebla li kien hemm fid-daħla tal-qabar. L-anġlu kien jiddi bħal sajjetta u s-soldati waqgħu l-koll fl-art bil-biża'. Iżda l-anġlu ħabbar aħbar sabiħa lin-nisa u qalilhom: "Ġesu mhux hawn, qam mill-mewt, ħaffu, morru wgħidu lid-dixxipli." In-nisa telqu jiġru minn ħdejn il-qabar, imbelħin għal dak li kienu raw. Mimlijin bil-ferħ huma ġrew biex jgħidu b'kollox lid-dixxipli dak li l-anġlu kien għadu kemm ħabbrilhom. F'ħin minnhom raġel waqaf qudiemhom. "Islim għalikom," qalilhom. In-nisa għarfu li dak kien Ġesu u niżlu fl-art f'irġileħ imuh. Ġesu qalilhom biex ma jibżawx u qalilhom biex jgħidu lid-dixxipli biex imorru l-Galilea. Hemmhekk hu kien se jiltaqa' magħhom. Iktar tard, id-dixxipli marru fuq l-għoljiet tal-Galilea fejn Ġesu qallhom biex imorru. Meta raw lil Ġesu huma baqgħu mistaġba. Id-dixxipli mimlijin bil-ferħ niżlu jadorawh. Hu qam mill-mewt. Qam mill-mewt bħalma kien qalilhom tant qabel. Dak il-ħin Ġesu tom missjoni importanti. Morru, għejdu lid-dinja kollha l-aħbar it-tajba dwari. Għamlu dixxipli ġodda u għallmuhom jimxu mal-kmandamenti tiegħi. U sallum il-ġurnata l-aħbar it-tajba tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu għadha tasal fil-pajjiżi kollha tad-dinja. Anzi, anke inti tista' tgħin f'din il-biċċa xogħol.